Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi dakinhar li kien qed jiffaċċja vot ta' konfidenza fil-Parlament qal li ż-żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma kienet inċentiva biex f'pajjiżna jara aktar pannelli fuq il-bjut. Jista' xi ħadd jispjegali x'inċentiva, x'kien ikun hemm li jħajjar lin-nies li jinvestu flushom f'xi ħaġa li m'għandhomx għalfejn jinvestu fiha. U allura nirrepeti kieku żammejna l-kontijiet baxxi, ħadd ma kien ikollu inċentiv biex jinvesti. F'kumment lil One News, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li jaqbel mad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru kienet ċara illi jekk aħna ma nħallsux il-prezz li vera jiswiena l-elettriku, sfortunatament in-nies jibqgħu jgħidu mela m'għandix għalfejn ninvesti biex jimma nkunx dipendenti fuq iż-żejt. Id-dikjarazzjoni xokkanti tal-Prim Ministru fil-Parlament bilan li ġustifika ż-żieda fil-kontijiet tad-dawl l-ilma ma kienx l-unika waħda li jagħmel fl-aħħar jiem. Matul il-konferenza ġenerali tal-Union ħaddiema maqudin, Lawrence Gonzi qal ukoll li mhux lesti raħħas il-kontijiet biex in-nies iħallu l-air conditioning mhix hawl ġurnata sħiħa.